Sinjuri, nilqawkom minn ħalaxa jiena u l-lax ħdejja hawnhekk Daniel Kirkop għaliex erba' tiem wara ġejt għex hawnhekk. Għalfejn ngħidwa wkoll. Jiena ħammur ħal-Balzan. Tajjeb. U kombinazzjoni ħabat tajjeb ukoll ġej jgħixaw għax Infrastructure Malta għadhom kif irranġaw 5 toroq minn hawn tlaqna ħnaraw. Infrastructure Malta bniet mill-ġdid u reġgħet fetħet 5 toroq fir-raħal ta' ħalaxa. Dawn huma Triq il-Gudja, Triq Santa Marija, Triq iż-Żejtun, Triq Ġammari Dalli u Triq il-Bel Valletta. Din tal-aħħar hija waħda mit-toroq prinċipali li jwasslu għal dan ir-raħal bejn Triq tal-Barrani, iż-Żejtun u tibqa' sejra sakemm tingħaqad ma' Triq San Filippu fil-qalba ta' ħalaxa. F'dawn il-5 toroq ladna kif semmejna Infrastructure Malta għamlet ħafna xogħol fosthom għaddiet is-servizzi kollha minn taħt l-art, ħadet ħsieb li tagħmel bankini ġodda, speċjalment fejn ma kinux jeżistu, kif ukoll il-pedamenti tagħhom saħħithom. U mbagħad finalment tat is-saffi differenti tal-asfalt. Infrastructure Malta qed tibni mill-ġdid triq il-ferrovija l-qadima li taqsam minn Birkirkara għal ħal-Balzan. Din it-triq residenzjali twila aktar minn kilometru tinsab tista' tgħid bejn żewġ ġonna ewlenin. Fuq in-naħa ta' ħal-Balzan din it-triq tmiss ma' Vjal Depol, it-triq ta' quddiem id-daħla għal ġonna ta' San Anton. Tibqa' sejra sa xaqliba ta' fejn hemm il-Knisja l-qadima u ġnien l-istazzjon f'Birkirkara. Biex tieħdu idea aħjar tal-kobor tagħha, ma' din it-triq hemm jinfdu xejn inqas minn 11-il triq oħra. F'din it-triq Infrastructure Malta qed tibdel ma' 2 kilometri ta' pajpijiet ta' taħt l-art illi waslu s-servizzi fid-djar tal-madwar. Taqbel ngħidu li fost dawn il-pajpijiet hemm dak tal-ilma u anke tal-internet. 80% ta' dan ix-xogħol huwa diġà lest. Barra minn dan ix-xogħol qed isiru wkoll ma' 2 kilometri ta' bankini ġodda. Meta Infrastructure Malta għamlet it-testijiet fuq il-pedamenti eżistenti li kellha din it-triq, tant sabithom f'kundizzjoni ħażejna illi triq se jkollha titħaffer font ta' 9 metru biex bekk jinbnew pedamenti aktar sodi b'materjal illi jiflaħ it-triq tal-lum il-ġurnata. Fl-aħħar nett, ovvjament, jispiċċa x-xogħol billi jsiru diversi saffi ta' asfalt. Bħalissa biex isir dan ix-xogħol it-triq tinsab magħluqa minn naħa ta' ħal-Balzan sal-kantu dinha ma' triq il-Paguni. Bħal rotta alternattiva tistgħu tgħaddu minn triq l-Imdina u tiksru għal ġo triq San Franġisk li mbagħad twassalkom fil-parti triq il-ferrovija l-qadima li għadha miftuħa fid-direzzjoni lejn Birkirkara. U sinjuri minn ħalaxa daw kienu l-Infrastructure News ma l-iktar informazzjoni dejjem jeħtlu fuq social media tagħhom, ġifieri Twitter, YouTube, Facebook, Instagram, ħalli żommu rwieħkom aġġornati b'dak kollu li jkun għaddej. Jiena minn hawn ħallikom għaliex mistieden għall-kafè għand Daniel. Jekk kunu lej ħalaxa għaddu, jieħu gost bikom.